Ir-roħs fil-kontijiet ta' dawn l-ilma negozji li se jidħol fis-seħħ f'Marzu li ġej se jfisser roħs ta' €250,000 għall-lukandier Edward Zamita Bona li jagħmel intervent waqt l-edizzjoni ta' Gvern li jisma' tal-ħamis filgħaxija li kellu t-tema tat-turiżmu. Aħna bħala lukanda ħnifrankaw iktar minn 250,000 f'kontijiet tagħna. Dawn nistgħu nerġgħu ninvestuhom fil-prodott tagħna, nistgħu nimpjegaw iktar nies biex noffru servizz aħjar li t-turisti li jiġu pajjiżna u hekk aħna nkomplu nagħmlu isem aħjar għal Malta. Ma kienx Zamita Bona biss li tkellem dwar l-effett pożittiv li se jkun qed iħalli r-roħs tal-kontijiet ta' dawn l-ilma negozji. Tkellem ukoll Edwin Vella mill-Buġibba Business Community. Li qegħdin nasperaw b'ottimizmu ħafna it-tnaqqis li se jsir ovvjament għal kulħadd għan-negozji kollha ta' 25% fid-dawl huwa apprezzat ħafna mill-komunità kummerċjali. Għamel l-intervent tiegħu wkoll Alfred Quintano, chairperson tal-Kumitat tal-Avjazzjoni. Il-Ministru għat-Turiżmu Edward Zamit Lewis qal li fi żmien li ġej għandha tinħoloq politika għall-avjazzjoni. Il-Ministru ħabbar li fix-xhur li ġejjin se jkunu qed jinfetħu żewġ uffiċċji ta' informazzjoni għat-turisti ġodda, wieħed f'Buġibba u ieħor f'Marsa Xlokk. Semma li bis-saħħa ta' ħidma mas-settur privat, ir-ristoranti raw titjib kbir fil-kwalità tal-ikel u fis-servizzi li jagħtu. Se tibda tingħata quality rating sabiex titħares aktar il-kwalità. Il-Ministru refera l-uffiċċju li għandha Malta fin New York u semma kif din is-sena Malta reġistrat żieda ta' 14% ta' turisti mill-Istati Uniti illi jiġu Malta.